Illum bdejna npoġġu dal-ġebel fuq xulxin biex issa nibdew jagħmlu sens, qed naraw faċċata. Il-faċċata li għandna perkażu li qegħdin naħarsu lejha aħna għandha 900 element minn daw. Il-binja kollha għandha tieħu l fuq minn 7,000. U allura wieħed jista' jagħmel il-kalkolu perkażu aħna qegħdin illum wasanna li qed inpoġġu mal-30-40 element kuljum. Il-ġeometrija tal-ġebel hija pjuttost komplessa, ġifieri hija magħmula minn dak li jgħid bl-Ingliż louvers li qegħdin hemmhekk qed jagħmlu xogħol speċifiku. Apparti li jagħmlu l-binja sabiħa u binja unika, id-diżin tiegħu huwa uniku, m'hemmx dubju għax diġà għandna informazzjoni fuq dan li fil-kamp fil-dinja tal-arkitettura diġà qiegħed jagħmel ħoss dan il-binja kif inhu minħabba dan l-element li qegħdin nitkellmu fuqu. Qegħdin nikkalkulaw li sa jkollu 80% efficiency, allura il-faċċati wkoll qegħdin għandhom funzjoni importanti ħafna anki biex aħna kemm jista' jkun innaqsu ix-xemx diretta ġol-binja, allura fiż-żmien ta' sħan innaqsu l-isħana minn ġewwa. U wkoll fi żmien ix-xitwa, allura is-sħana li jkollna ġewwa ma tintilifx mal-elementi ta' barra.